Fl-aħħar xhur kienu bosta dawk li gergru lil ħlas tal-assigurazzjoni tal-karozza tagħhom u lilhom uħud mhux biftit. Dwar dan staqsejna lid-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Assigurazzjonijiet Adrian Gallia. Weġibna li bħala assoċjazzjoni ma jindaħlux fl-prezzar tal-policies mill-kumpaniji, però spjegalna r-realtà importanti. L-ispejjeż iktar ma naraw karozzi ġodda, iktar ma naraw karozzi avvanzati teknoloġikament, ifisser li iktar isiru oljin l-ispejjeż biex inti għada pitada issowihom. Ġifieri din hija r-realtà li qegħdin ngħixu llum. Għalilna pereżempju kif bumper ta' karozza moderna illum fih bosta sensors u għaldaqstant mhux ta' min jibdlu kif ġiepu laħaq. Dan minn barra li n-numru ta' karozzi fit-toroq kull ma jmur qiegħed jiżdied. Tenna li tal-assigurazzjonijiet hija fuq kollox attività kummerċjali u kull kumpanija tiddeċidi kif l-aħjar tipprezza biex tikkompeti f'dan is-suq. Dan minn barra li kull kumpanija tagħmel mill-aqwa tagħha biex tiġbed liha l-aqwa ħaddiema fis-settur. L-insurance companies l-aħħar mill-aħħar qegħdin hemmhekk biex bl-attività kummerċjali tagħhom tajjeb jagħmlu il-profit li jridu jagħmlu kif jagħmlu attivitajiet, kif jagħmlu kumpaniji oħra li mhumiex imseħħbin fl-insurance, tajjeb u ma nħoss ma narax għaliex insurance company għandha taġġastja l-prezz tajjeb biex tagħmel tajjeb għat-telf li tkun qed tagħmel. Żied jgħid li wara kollox minn studji li għamlu jirriżulta li l-ħlas tal-assigurazzjoni tal-karozza f'Malta huwa fost l-iktar baxxi fl-Ewropa. Ifisser li għandhom jollu l-insurers Maltin ma jfissirx hekk għax fl-aħħar mill-aħħar huwa settur kompetittiv tajjeb. Illum il-ġurnata min qed iħallas hekk su f'daqqa waħda jispiċċa jħallas iktar minn hekk jaf ifittex band oħra, ġifieri l-insurers Maltin m'għandhom l-ebda garanzija illi jekk jispiċċaw jollu tajjeb se jibqgħu iżommu dak il-market share li għandhom illum huwa suq kompetittiv immens. Tenna li f'suq li qed jaffaċċja żieda fl-ispejjeż tiegħu importanti niftakru l-importanza li kumpaniji tal-assigurazzjoni jibqgħu b'saħħithom għaliex l-implikazzjonijiet huma serji. Irridu naraw insurance companies illi qegħdin jaqalgħu lejxin tagħhom iva, illi qegħdin jagħmlu profitt tajjeb iva, illi jkomplu jissodaw tajjeb finanzjarjament. Għaliex jekk insurance company tfalli u insurance company mhijiex kapaċi tonora l-obbligi tagħha, speċjalment meta jinqalgħu il-claims, ifisser gwaj kbir mhux biss għall-insurance company għall-klijenti tagħha u għas-settur finanzjarju Malti.